Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li sa mill-bidu tal-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista wera li huwa alternattiva ta' gvern bi proposti konkreti għal pajjiż. F'mass meeting f'Taslima Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista kien preparat sa mill-ewwel ġurnata tal-kampanja bidejat u proposti li skontu huma mibnija fuq il-ħtiġijiet tal-poplu Malti u Mawċi. Qal li l-kapitlu li jmiss għall-pajjiż għandu jkun wieħed iffukat fuq kwalità ta' ħajja aħjar u aktar opportunitajiet għall-familji. Il-Kap Nazzjonalista elenka numru ta' proposti ekonomiċi li għal se jagħtu aktar flus fil-but tan-nies, fosthom it-tnaqqis ta' taxxa personali u l-proposta li l-kola ma tibqax intaxxata. Sostna li dawn il-miżuri jistgħu jħallu sa 1200 euro aktar fis-sena fil-but tal-familji. Semma wkoll il-proposti relatati mat-taxxa tas suċċessjoni u l-kawża mortis li għal huma maħsuba biex isaħħu l-ġustizzja soċjali. Dr. Borg qal li jekk jingħata l-fiduċja Gvern Nazzjonalista jnaqqas il-konti tal-enerġija bi 30% u jneħħi l-kera tal-miter tad-dawl. Waqal ukoll li taħt amministrazzjoni nazzjonalista nies ikollhom aktar serħan il-moħħ fis-servizzi tas-saħħa u sostani gvernijiet nazzjonalisti dejjem investew fil-qasam tas-saħħa. Għalli fl-ewwel mitjum tiegħu bħala Prim Ministru jkun lest jiddiskuti pakkett finanzjarju għal ħaddiema fis-setturi tas-saħħa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li l-Prim Ministru Roberta Bela se jaħ elezzjoni qabel iż-żmien u sostna li l-Partit Laburista ħaseb li se jsib li l-Oppożizzjoni mhux preparata. Qal iżda li l-Partit Nazzjonalista ddaħħal għall-kampanja mimli ideat u proposti. Dr. Borg sostna li l-bidla mhix slogan iżda responsabilità lejn il-pajjiż kollu, mod partikolari lejn iż-żgħażagħ. Qal li Gvern Nazzjonalista jinvesti fi skola ġdida kull sena u wiegħed li minn Ottubru li ġej iżid l-istipendji mingħajr ma jistenna l-baġit. U tkellem ukoll dwar hawn qal li bħala Awċi jifhem il-ħtiġijiet tal-Awċin u wiegħed li Gvern Nazzjonalista jerġa' jinvesti aktar fil-Gżira. Irrefera wkoll għal proposti ta' trasport u dawk tal-popolazzjoni. Tkellem dwar l-importanza tal-identità Maltija u żieda fil-pensjonijiet. Qal il-proposti tal-Partit Nazzjonalista ħarġu differenza bejn il-partiti. Qal il-politika mixha mal-poter iżda biex isservi lil Maltin u Awċin kollha. Dr. Borg żied il-pajjiż ma jimxiex il qudiem bil-calculator imma meta l-poplu jħossu komdu u jkun moħħu mistrieħ. Għal il-bidla ma tibdix fil-Parlament iżda fil-qlub taċ-ċittadini. Temm id-diskors tiegħu jgħid li l-vot huwa l-arma tal-poplu u li l-poter tal-futur tal-pajjiż huwa fidejn il-poplu.